Tislima lilkom minant Mirjam Kassar ta' Versatini il-kelma Maltija laqda li twassal fil-pubbliku il-wirt letterarju Malti. Għax-xahar ta' Ottubru 2022 għażiltilkom 5 poeżiji li semmu il-Madonna. Għandna 2 poeżiji ta' Guido Lanfranco, dawn huma leġendi, u 3 poeżiji l-oħra huma waħda ta' Patri Maria Novella, l-oħra tal-poeta Anton Buttigieg u oħra tal-poeta Dun Franz Camilleri. Nibdew bil-leġenda tal-isperanza li toħodna il-Musta. Fuq tal-Musta kien hemm tfajla qiegħda tiġbor ftit ħaxix. F'daqqa waħda bot fis-siġar semet il-ħna u tħaxwix. 2 furbani hemm moħbija ħin bla waqt malajr feġġew. Dik it-tfajla imwerwra ħarbet u waraja huma ġrew. Ridet taħrab minn kull jasar, iżda kienet bot mid-dar. Biex tistaħba mill-furbani daħlet treknet ġewwa qar. U bdiet titlob lill-Madonna, waħdi hawn la tħallinix, fik nittama lis-salvani li hawnhekk ma jsibunix. Brimba ġiet għamlet anqbuta, lara lqitu fi ftit ħin. Il-furbani rawa lesta, għalhekk baqgħu għaddejjin. B'dik it-tama fil-Madonna, it-tfajla sabet il-ħelsien. Issa flar bil-Knisja fuqha jiġu n-nies minn kull imkien. Guido Lanfranco.